Ir-rivista ferm popolari mal-Maltin Satar issa għalqet 55 sena fostna, hekk kif il-ġimgħa filgħodu l-MUT iċċelebrat l-400 ħarġa ta' din ir-rivista f'attività li saret fil-librerija tal-Furjana chairperson tal-Fondazzjoni Satar Elaine Ġermani spjegat li matul is-snin is-Satar ra trasformazzjoni fil-kontenut li qed joffri tant li llum il-ġurnata anke qed isservi bħala għodda edukattiva. Iżda fuq kollox lan ta' din ir-rivista huwa propju li jinkoraġġixxu l-qari bil-Malti fost it-tfal, infatti fl-aħħar snin beda jiġi pubblikat ukoll Satarin, rivista li tinkludi aktar stampi u li hija adattata għat-tfal iżgħar. F'kummenti ma' Net News Elaine Ġermani tkellmet fuq is-sinifikat tas-Satar fil-kultura Maltija. Il-magazine Satar nistgħu ngħidu sar parti mill-kultura Maltija għal fatt li issa illum fil-fatt qegħdin niċċelebraw il-55 sena minn meta ħarġet l-ewwel edizzjoni u anke l-400 ħarġa. Jiġifieri nistgħu ngħidu li l-magazine stabbilixxa ruħu sew kemm ma' tfal anke mal-adulti u fis-sistema edukattiva tagħna għandu l-post tiegħu wkoll għax jintuża bħala riżorsa tat-tagħlim u dejjem qed jinkoraġġixxi l-tfal biex jitalmu jaqraw, jieħdu pjaċir jaqraw, speċjalment jaqraw bil-Malti. Min-naħa tiegħu il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li meta hu kien għadu l-iskola ta' kull xahar kien jistenna r-rivista Satar fil-waqt li spjega li hija xi ħaġa ferm sabiħa li din ir-rivista qed tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Dan fil-waqt li spjeganna wkoll illum il-ġurnata is-Satar qed toħroġ b'mod diġitali kif ukoll hemm il-programm tar-radju Satar FM. Qed niċċelebraw l-400 ħarġa tal-magazine Satar. Hija rivista li hija għal-qalb ħafna l-MUT imma l-qalb ħafna wkoll it-tfal u żgħażagħ. Ħafna minnhom niftakruhom meta konna żgħar li jiġi Satar u llum il-ġurnata dik l-esperjenza tgħixuha wkoll it-tfal iż-żgħar fl-iskejjel primarju anke sekondarju u medji fejn qed jaraw anke s-Satar ipprintjat u anke forma diġitali. Li hija esperjenza fejn inti qed tara xogħol bil-Malti ta' ħafna awturi, ħafna illustraturi u inti qed itik ovvjament kemm spunt ta' qari li huwa importanti ħafna u anke il-kultura Maltija, l-letteratura qiegħda wkoll maġuna fis-Satar. Il-qoxra tal-400 ħarġa ta' din ir-rivista ġiet iddisinjata mit-tfal stess sabiex din ir-rivista verament irrifletti dak li jixtiequ jaraw it-tfal. L-istorja tas-Satar bdiet 55 sena ilu meta fl-1971 permezz ta' grupp ta' awturi u attivisti mill-Moviment Awmin Letterarju fosthom mill-mibki professur Oliver Friġġieri kellhom lan jippromovu l-letteratura, il-qari u l-kitba bil-Malti fost l-istudenti tas-sekondarja. Fl-1976 l-MUT ħadet ir-responsabilità tal-pubblikazzjoni u beqgħet toħroġha b'mod regolari għal kważi 40 sena sakemm fl-2015 ittieħdet id-deċiżjoni li l-pubblikazzjoni tieqaf temporanjament biex jiġi evalwat il-futur tagħha. Fl-2020 taħt it-tmexxija tal-Fondazzjoni Satar il-magazine reġa' beda jiġi jippubblikat.